Senjuri, nsellmilkom intikom l-odwa tajba nilqakom magħna għal din l-intervista li ħankun qed nagħmel lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela. Prim Ministru nsellimlek. Nsellimlek Nicole u nagħti l-ħadd it-tajjeb lil kull min qed isegwina, lilek u l-kull min qed isegwina. Mid-djar tiegħu importanti li kulħadd isegwi mid-djar u ma noħorġux għal xejn. Iva, infatti Prim Ministru din intervista qed tixxandar kemm fuq l-istazzjonijiet One, fuq ir-radio kif ukoll fuq il-Facebook Live tal-Partit Laburista. Prim Ministru, din il-ġimgħa ovvjament kienet ġimgħa mimlija żviluppi b'rabta mal-coronavirus. Rajna li l-każijiet issa qabżu l-200 każ. Il-Gvern kompla jieħu aktar miżuri sabiex tiġi mħarsa s-saħħa tagħna il-Maltin u l-Awċin. Is-sitwazzjoni imma għadha taħt kontroll? Iva, għadha taħt kontroll bl-istess mod li kienet f'dawn l-aħħar ġimgħat. Sodisfatt li rnexxilna nżommu n-numri baxxi, mhux biss in-numri baxxi, ma l-iktar importanti ir-rata li biha qegħdin jiżdiedu l-każijiet. Jiġifieri dik il-kurva importanti li dejjem iddiskutejna dwarha baqgħet ma telgħetx il fuq bis-saħħa u dik hija xi ħaġa li verament nitkellem dwarha b'sodisfazzjon. Ma ġratx b'kombinazzjoni għaliex jekk wieħed iħares lejn il-pajjiżi l-oħrajn kollha li fihom hemm il-coronavirus dawk il-kwantitajiet ta' pajjiżi l-oħrajn kollha ta' madwar id-dinja rajna quddiem għajnejna fl-aħbarijiet illi qegħdin il-kol kemm aħna nsegwu kif kellek pajjiż fejn ir-rata litteralment splodit il fuq mhux biss ir-rata ta' infezzjonijiet imma wkoll sfortunatament ir-rata ta' mwiet. Ġifieri rajna affarijiet ċokkanti ftit metri litteralment ftit eluf ta' kilometri il-bot minn xtutna. Ġifieri maħniex qed nitkellmu fuq xi naħat imbeda fid-dinja tagħna ma litteralment l-Italja, qegħdin naraw Spanja, qegħdin naraw l-Istati Uniti u kollet. Ġifieri dak li rnexxielna nagħmlu f'pajjiżna ngħidu b'sens ta' gburija għaliex huwa fattwalment għamilna xi ħaġa li ebda pajjiż ieħor ma rnexxielu jagħmilha u ma ġrax b'kombinazzjoni għaliex jiena nemmen li antiċipajna t-tellieqa meta ħatibda u bdejna niġru qabel. Dak is-sigriet hemmhekk kien illi ma ħadniex approach illi u iva dimmu xejn u lilna mhix se tolqotna. Le, konna proattivi, ma konniex reattivi, ma konna proattivi, ġifieri tlaqna niġru qabel il-waqt rajna isna sew x'kien qed jiġri f'pajjiżi oħrajn u bdejna nagħmlu l-miżuri waħda wara waħda kemm dak li huma miżuri restrittivi biex il-rata ta' infezzjoni tiżdied b'mod kontrollat u hemmhekk is-sigriet inti mhux telimina kompletament ir-rata ta' infezzjonijiet għax dik hija impossibbli imma li tassigura li r-rata tiżdied b'mod li huwa kontrollat li tagħti żmien biżżejjed lill-awtoritajiet tas-saħħa li jistgħu ileħqu mal-każijiet illi jidħlu fost oħrajn għall-kura fl-isptar. Imma wkoll mbagħad għamilna it-tieni pjan illi jekk ir-rata ta' infezzjonijiet tiżdied u titla' l fuq, hemmhekk ikollna biżżejjed faċilitajiet mediċi li nkunu nistgħu nikkuraw il-pazjenti tagħna. U hemmhekk ukoll dik it-tieni mod ta' sodisfazzjon illi l-istat ta' saħħa ta' dawk il-pazjenti li ħadu il-virus huwa wieħed tajjeb. Dil-ġimgħa tkellimt ma' persuni wkoll illi kellhom l-infezzjoni u kollha din fi stat ta' saħħa tajjeb. Jiġifieri hemmhekk ukoll nirrimarka sens ta' sodisfazzjon. Ma dan ma jfissirx li nistgħu nirrilassaw il-miżuri. Għadu mhux il-mument li nibdew nirrilassaw il-miżuri, importanti li l-poplu Malti jibqa' dixxiplinat. U parti enormi mis-suċċessi li kellna kienet is-sens ta' responsabbiltà u dixxilpina li bih ġab ruħu l-poplu Malti. Jiġifieri min-naħa kien hemm il-miżuri ta' preparazzjoni illi għamel il-Gvern dak kienu tajbin ħafna kif għadni kif semmejt imma min-naħa l-oħra ġabet dan is-suċċess il-kooperazzjoni tal-poplu Malti għax kien ikun inutli li nagħmlu l-miżuri restrittivi, inutli li jkollna biżżejjed sodotu tagħmir mediku. Jekk il-poplu ma jikkooperax, għaliex fl-aħħar mill-aħħar din hija kwistjoni ta' kemm il-poplu se jikkopera. U b'mod ta' sodisfazzjon ngħid li l-poplu qiegħed jikkopera ħafna, qed juri sens ta' maturità, ta' responsabilità. Nifhem li hu mument ta' sagrifiċċju, ġifieri kulħadd qed jerfa' dan is-sagrifiċċju huwa sagrifiċċju li hu kollettiv. Però tajjeb ngħid ukoll li ilħaqna dan il-għan li żammejna ir-rata ta' trasmissjoni kontrollata u kontrollata sew mingħajr ma għamilna miżuri li huma restrittivi żejjed. L-eħfef kien illi nħarsu lejn il-mudell li jagħmlu l-Indja kellek sitwazzjoni fejn total lockdown ta' 1.3 billion people, ġifieri 1.3 billion, mhux million, billion people illi f'temp ta' 4 sigħat mal-lejl il-Gvern Indjan iddeċieda li jpoġġihom f'total lockdown. Bdejt naqra id-dbatijiet enormi li sofra minnhom il-poplu. Min-naħa iva kienet miżura biex tikkontjeni l-infezzjoni, fl-istess waqt kienet miżura li ħolqot dbatijiet kbar. Hawnhekk sibna l-bilanċ bej li kellna suċċess mill-aspett mediku li kontjenejna rata ta' trasmissjonijiet. Fl-istess waqt imma id-dbatija li ħloqna lill-poplu bir-restrizzjonijiet żammejnija fl-inqas livell possibbli. U hemmhekk nirrimarka wkoll b'sodisfazzjoni li l-importanza ta' dan il-bilanċ.
nifhem illi kienet sogru erfajt ħafna pis ta' dik ir-responsabilità illi l-miżuri jingħataw waħda wara waħda mhux kollox f'daqqa ma b'mod gradwali li tajna wkoll ħallejna ċertu libertà fin-nies illi fil-waqt li jobdu l-miżuri fl-istess waqt intuhom dik il-ftit tal-libertà illi jiena ma rridx ikollna sitwazzjoni li noħorġu u ngħidu ma kellna suċċess komplet fil-kontroll tal-coronavirus. Però jqumu problemi mediċi oħrajn fosthom problemi ta' saħħa mentali. Hemmhekk ma nkunux irnexxejna, hemmhekk nkunu rnexxejna f'parti u fallejna f'oħra. Is-sigriet huwa kif ħanoħorġu mis-sitwazzjoni kollha b'suċċess on all fronts, jiġifieri mill-aspett ekonomiku, mill-aspett ta' kontroll tal-coronavirus, mill-aspett ta' kontroll ukoll ta' kundizzjonijiet oħra mediċi li jistgħu jiżviluppaw b'konsegwenza tal-fatt li n-nies qegħdin jibqgħu ġo djar tagħhom f'ħafna mill-ħin. U għalhekk ukoll hemmhekk li tajna dik il-libertà li jekk inti għandek bżonn urġenti oħroġ, jekk inti għandek bżonn il-mediċina oħroġ, qed nitkellem għal persuni over 65 u dawk vulnerabbli. Persuni oħrajn li jaqgħu taħt 65 mhumiex vulnerabbli morru x-xogħol. Għamlu l-eżerċizzju. Importanti li jsir l-eżerċizzju, ġifieri dil-mentalità li qisu bil-forsi rridu noqogħdu ġew 24 siegħa. Le, importanti li tagħmel l-eżerċizzju, però waqt li tagħmel l-eżerċizzju, żomm is-social distancing, sempliċi. Wara hekk għandi ġurnata xogħol, però rrid insib is-sija tal-ħin ta' ċikliżbu, semmur u nagħmilha, però l-importanti ħammur waħdi l-iktar tnejn u nżommu d-distanza. Dawk huma il-prinċipji li nimxu dwarhom sissa kellna suċċess li nifraħ l-awtoritajiet tas-saħħa tagħna, però lill-forzi tal-ordni lil kulħadd il-kull min involut fuq kollox, però nirringrazzja lill-poplu Malti, li tant għamilna gburin f'din iċ-ċirkostanza bla preċedent f'pajjiżna meta nħarsu lura lejn l-istorja qed ngħidu li dan huwa l-aktar perjodu diffiċli żgur li għaddew minnu l-Gżejjer Maltin, żgur mill-indipendenza l hawnhekk. Ma kellniex perjodu daqstant ieħor diffiċli f'pajjiżna, però urejna x'verament isarraf il-poplu Malti f'ċirkostanzi bħal din. Infatti, Prim Ministru tkellimt dwar il-qasam tas-saħħa u din il-ġimgħa kellna l-istatistika tal-Eurostat li juriet li pajjiżna huwa fost l-10 pajjiżi l-aktar li jonfoq fil-qasam tas-saħħa, ġifieri pajjiżna hawnhekk qed jinvesti f'dan is-settur għalli meta jasal ċirkostanza bħal din inkunu preparati. Il-kummenti tiegħek. Waħda mill-kriterji mill-aktar importanti li x-xjenza qiegħda turi hija li wieħed mill-aqwa metodi biex tikkontrolla r-rata ta' trasmissjoni huwa li tagħmel kemm jista' jkun testing. Iktar ma tagħmel, iktar iċ-ċansijiet li tidentifika l-każijiet ta' pożittivi kmieni, iktar għandek iċ-ċans li tiżola qabel, iktar għandek ċans li tikkontrolla r-rata ta' trasmissjoni, u għalhekk fimna li wieħed mill-prijoritajiet f'pajjiżna kienet li nżidu r-rata ta' testing. Għamilna numru b'saħħtu 600 test kuljum, aktar minn 600 test kuljum, illum bl-apparat robotiku illi nedejna l-ġimgħa li għaddiet dal-ammont tela għal 800 riżultat li joħroġ 3 sigħat wara. Dan huwa l-mod ta' kif qegħdin jintefqu l-flus fil-pajjiż. Jiena nixtieq illi wara li għaddi dan l-episodju kollu ngħidu nfaqna minna ċerta nefqa li ma kellniex bżonn nagħmluha. Imma ma rridx ninqabdu fuq seq waħda li niġu bżonn l-apparat mediku, is-sodod, ventilators, u niġu f'sitwazzjoni li jkollna nażlu bejn pazjenti. Pajjiżi oħrajn ġew f'dik is-sitwazzjoni li tal-armani li jkollok tieħu deċiżjoni li tagħti priorità lil pazjent li għandu inqas minn 60 sena l-argument għal pazjent li għandu aktar minn 60. Dik hija xi ħaġa li verament ma nixtieqx illi tiġri għalhekk li iva infaqna għadna qegħdin nonfqu fl-ispiża medika tal-pajjiż mhix xi ħaġa li bdejna nagħmluha din is-sena b'mod konsistenti tul dawn l-aħħar snin jekk tara l-istatistika tal-Eurostat dejjem konna fost l-aktar pajjiżi li nonfqu fis-settur mediku. Illum dak l-approach it's paying dividends u ninsab sodisfatt illi iva fejn is-saħħa m'hemmx kompromessi. Priorità tibqa' s-saħħa tal-poplu Malti, priorità daqstant ieħor importanti hija l-ekonomija ta' dan il-pajjiż, però fl-aħħar mill-aħħar l-ekonomija b'saħħitha li kellna f'pajjiżna f'dawn l-aħħar snin u ħajbqa' jkollna ekonomija b'saħħitha anke bil-miżuri li serin inkomplu nniedu biex ngħinu l-businesses Maltin f'dan il-mument l-impjiegi tal-ħaddiema Maltin. Dik l-ekonomija tissarraf nefqa fejn hemm bżonn f'dan il-mument il-prijorità hija li nkomplu ninvestu fil-qasam mediku sabiex mhux biss għal din il-pandemija li għaddejjem minnha imma anke wkoll l-kondizzjonijiet kollha illi l-poplu tagħna kulħadd ikollu problemi ta' saħħa minn mument tal ieħor dejjem inkunu attrezzati bl-aqwa mod biex nilqgħu għalihom f'kull ċirkostanza. Prim Ministru, din il-ġimgħa rajnik inti mort tiltaqa' mal-ħaddiema tal-forzi tal-ordni. Kemm importanti x-xogħol ta' dawn il-ħaddiema f'dan il-mument ta' bħalissa u wkoll l-appell tiegħek biex kif diġà għamiltu wkoll il-persuni l-poplu Malti joqgħod id-dar. Kruċjali, mhux biss importanti imma kruċjali.
Kien verament ta' sodisfazzjon għalija li morna fl-Arajjuf ta' Kandja, tqajna mal-forzi tal-ordni, kemm ammirajt kemm kienu smart, preparati għax-xogħol tagħhom, entużjasti għax-xogħol. U tara dak is-sens ta' dixxiplina illi akkaniti għall-ġurnata tax-xogħol. Dik xi ħaġa li verament ammirajt anke il-mod kif titkellem, il-mod kif jiddeskrivu s-sitwazzjoni, il-ħidma tagħhom, turi kemm verament il-forzi tal-ordni tagħna huma kburin b'xogħolhom. Hawnhekk insellem lill-forzi kollha tal-ordni tal-ħidma b'saħħit mhux biss il-korp tal-pulizija ma l-forzi tal-ordni kollha l-armata, civil protection. Il-kulħadd huma rridx nindividwalizza ħalli ma neskludi lil ħadd. Il-Leża, il-Red Cross, kulħadd qed jagħmel biċċa xogħol eċċezzjonali. Ma rridx nindividwalizza x'inkun qed nonqos. Mhux biss il-forzi tal-ordni tagħna, imma fil-verità din pajjiż qed niġbdu ħabel wieħed. U għalhekk dak is-sens ta' kburija li għandi fil-poplu tagħna, illi kulħadd qed jiġbed dan il-ħabel wieħed, kulħadd qed jifhem l-importanza tal-affarijiet, l-importanza li nobdu id-direttivi. Il-forzi tal-ordni għandhom dik l-importanza mbagħad li qed jaraw li dawk id-direttivi kollha qegħdin jiġu segwiti li minnu kwarantina irid jibqa' fi kwarantina li mhux suppost qed jiġri barra fi gruppi iktar milli tippermetti il-legal notice ma jagħmilx hekk, dik kienet importanti għax bdejna naraw f'mument minnhom li s-sitwazzjoni laxkat b'mod li għalaqna l-iskejjel. Ħafna postijiet tax-xogħol bdew jaħdmu b'teleworking, però n-nies bdew jinġemgħu f'bajjiet fil-kampanja. Oħroġ, mhix problema li toħroġ, tinġemax. Għaliex il-ġemma tan-nies l-ar ħaġa li tista' tagħmel biex jekk inti trid li s-sitwazzjoni tal-virus tinxteret inġemma f'gruppi ta' nies. Hemmhekk inkunu qed nagħmlu l-akbar żball, għalhekk ir-rwol importanti tal-pulizija erġajna qed naraw ħafna l-foot patrols xi ħaġa li tolqotni ħafna, xtaqt li saret qabel mod ġenerali anke qabel kien hawn din is-sitwazzjoni aktar preżenza tal-forzi tal-ordni fit-toroq, aktar preżenza tal-kavallerija, aktar preżenza ta' pulizija li qegħdin jużaw ir-roti. Dawn huma affarijiet żgħar, imma li fil-verità jfissru ħafna. U ma rridux issa noħorġu minn din il-pandemija u se noħorġina konvint li noħorġu fi żmien li ma jdumx u narġgħu immorru lura ma li l-pulizija sibu ġalassa biss. Le, dak huwa l-metodu tal-passat, metodu illi għadda, il-pulizija l-preżenza tagħha trid tkun fit-toroq tagħna. Importanti ħafna, il-pulizija nnifisha qed tifhmu dak il-punt tant kruċjali, in-nies qegħdin japprezzaw u nara li din hija wkoll il-parti mill-bidla li rridu nagħmlu fil-korp tal-pulizija, dik il-bidla kruċjali li daqt issa bdiet diġà imma sa tkompli b'mod aktar b'saħħtu malli jinħatar il-kummissarju tal-pulizija l-ġdid. Forzi tal-ordni oħrajn civil protection qed jagħmlu biċċa xogħol eċċezzjonali ma nistax nieqaf infaħħarhom u ngħidha b'sens ta' konvinzjoni. Rajt il-ħidma civil protection mort, l-armata mort, il-korp tal-pulizija għand il-pulizija mort u kollha tara l-istess sens ta' determinazzjoni illi verament iridu li pajjiżna joħroġ minn din is-sitwazzjoni mill-aktar fis u verament għandna xi nkunu kburin. Minn dan il-mument ta' forsi kemm xejn negattiv li għaddej minnu pajjiżna rajna wkoll affarijiet sbieħ, rajna kemm għandna forzi tal-ordni illi reġgħu tellaw ukoll ir-reputazzjoni tagħhom il-fuq u għaldaqstant iva sodisfatt għal mod kif qed jaħdem dan il-pajjiż. Prim Ministru, semmejt il-ħatra tal-Kummissarju l-ġdid u din il-ġimgħa l-Parlament approva l-metodu tal-ħatra tal-Kummissarju l-ġdid, konformi wkoll mal-Kummissjoni Venezja. Xi tfisser għalik din il-bidla? Bidla li ħlomt li ssir u saret. Saret għaliex kellna viżjoni illi s-saltna ta' dritt irridu insaħħuha f'pajjiżna. Bħalissa kulħadd huwa ffukat fuq is-sitwazzjoni dwar il-mixja tal-COVID-19. Però hemm affarijiet oħrajn li l-ħidma dwarhom baqgħet għaddejja fil-pajjiż. Jiġifieri aħna gvern li il-focus primarju tiegħu huwa fuq li naraw li s-saħħa tal-poplu Malti tkun priorità. Focus ieħor huwa li l-ekonomija tagħna tibqa' reżiljenti b'saħħitha li nsalvaw in-negozji kollha tagħna u nsalvaw l-impjiegi tal-ħaddiema Awċin u Maltin, imma mbagħad hemm affarijiet oħra illi malli tgħaddi l-imxija tal-coronavirus se jerġgħu jitilgħu fuq il-lista ta' priorità fl-aġenda tal-pajjiż. Bilfors għaliex ukoll għandna skrutinju illi ser isir fuq pajjiżna minn barra minn xtutna u għalhekk ma nistgħux aħna nieħdu pożizzjoni li ngħidu ejja nipposponu għaliex il-priorità hija l-coronavirus u mbagħad wieħed jara xarejn oħra, 3 xhur oħra, 4 xhur oħra, nerġgħu nibdew naħdmu. Le, il-ħidma tibqa' għaddejja. U nafu illi kellna issues rigward il-saltna ta' dritt f'pajjiżna
u ma poġġejnihomx, ma warrabnihomx fil-ġemp. Għajna naħdmu u l-mod kif ser jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija ġdid il-metodu l-ġdid illi issa għadda mill-Parlament huwa wieħed fejn il-Gvern se jitlaq is-seta illi dejjem kellu illi jaħtar b'mod dirett u il-Kummissarju tal-Pulizija li jneħħi hu b'mod dirett il-Kummissarju tal-Pulizija wkoll imma minflok se jkun hemm sejħa pubblika jiġifieri sejħa li għalija jista jipparteċipa kull min ikollu l-kwalifiċi li se jkunu fil-koll. Minn hemmhekk il-proċess jimxi quddiem il-Public Service Commission, il-Public Service Commission se tagħżel l-aktar żewġ kandidati tajbin mill-lista kollha ta' persuni li sejrin japplikaw, il-kabinett mbagħad jibgħat wieħed minn dawk iż-żewġ persuni quddiem il-Parlament u hemmhekk jidħol fl-opinjoni tiegħi l-aktar punt kruċjali, l-iktar parti kruċjali ta' dan il-proċess importanti ġdida għaliex il-kandidat li se jipproponi l-kabinett, mhux li se jiddeċidi l-kabinett dwaru, li se jipproponi l-kabinett lill-Parlament se jkollu l-public grilling, jiġifieri se jiġi mistoqsi d-domandi kollha li tittamillu l-oppożizzjoni, id-domandi kollha li tittamillu n-naħa tal-Gvern se jkun on live, ġifiri se nis jistaw jisimaw u jaraw id-domandi kollha jsegwu dak li qed jiġri l-oppożizzjoni se jkollu opportunità bla preċedent li tagħmel id-domandi kollha li tixtieq lil dak il-kandidat jew kandidata. Minn hemmhekk imbagħad il-Parlament b'vot tajjeb li ngħidu jrid jittieħed vot mill-Public Appointments Committee irid japprova jew ma japprovax lil dak il-kandidat. Din hija opportunità bla preċedent u nagħmel jiena llum nerġa' nestendi li tal-ħbiberija li estendejt lill-oppożizzjoni fil-ħatra tal-Prim Imħallef illi nippruvaw naslu għal konsens dwar dan il-kandidat jew kandidata li eventwalment se jkunu jokkupaw il-kariga ta' Kummissarju tal-Pulizija. Hemmhekk nibgħatu messaġġ b'saħħtu li verament bħala pajjiż nemmnu fis-saltna ta' dritt u nemmen ukoll illi jekk il-kandidat jew il-kandidata tkun dik il-persuna illi verament jixraqlu jew jixirqilha li jkollha f'idejha t-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija, jekk kulħadd juri rida tajba kif urejna fil-ħatra tal-Prim Imħallef, hemmhekk ukoll nistgħu naslu għal persuna illi jkun hemm konsens bejn gvern u oppożizzjoni dwarha, persuna li tkun tispira il-fiduċja, persuna li tkun tnissel fil-Korp tal-Pulizija sens ta' dixxilpina u li dak kollu x-xogħol kollu li jrid jagħmel il-Korp tal-Pulizija se jkun qed isir se jsir ir-riforma tal-Korp tal-Pulizija, se jsiru l-investigazzjonijiet kollha li hemm bżonn mill-Korp tal-Pulizija, se jsiru l-prosekuzzjonijiet kollha li hemm bżonn kemm min-naħa tal-Korp tal-Pulizija kemm min-naħa tal-Avukat Ġenerali, ma jien verament konvint fis-saltna ta' dritt. Mhix is-saltna ta' dritt forsi għandi dak il-vantaġġ li jien avukat trabbejt f'kuntest ta' saltna ta' dritt ħdimt fil-qrati tagħna allura dejjem f'din is-saltna ta' dritt u allura ma kienitx xi ħaġa li kelli bżonn xi lezzjoni fiha jew li l-oppożizzjoni tgħidli isma' s-saltna ta' dritt x'taf dwarha inti. Le din hija xi ħaġa li trabbejt fiha minn kont żgħir konvint dwarha u allura hija naturali għalija li nisħaq fuqas li jkollna saltna ta' dritt robusta f'pajjiżna. Hemm challenges li ma nistax ninjorhom ta' skrutinju li għandna fost oħrajn Venice Commission għamlet ir-rapport dwarna, hemm challenges oħrajn li rridu nelbuhom, irridu nuru verament prova li nemmnu f'saltna ta' dritt perswas li se naslu għaliex kull pass li għamilna sissa u rejna li aħna konvinti għamilna l-bidliet f'dawn l-aħħar 3 xhur xarejn u nofs li nokkupa l-kariga ta' Prim Ministru għamilna l-bidliet kollha li kien hemm bżonn xtaqt għamilt iżjed. Sfortunatament is-sitwazzjoni medika li għaddejjem minnha żammitna ftit lura xorta ma waqafniex u l-bidliet kollha li kelli l-viżjoni li nagħmilhom se nkunu qiegħed nagħmilhom kull ma ħajkun hemm jekk ma sarux fl-ewwel xarejn u nofs isiru fl-ewwel 3 xhur u nofs l-ewwel 4 xhur. Se jsir kollox. Dak kollu li hemm bżonn se jsir. Infatti, Prim Ministru, biex nasal ukoll għall-aħħar mistoqsija tiegħi, tkellem dwar is-saltna ta' dritt. Din il-ġimgħa il-Parlament kien hemm qbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni dwar il-ħatra tal-imħallef Mark Ketkuti bħala l-Prim Imħallef il-ġdid. X'sinjal jagħti fuq is-saltna ta' dritt f'pajjiżna din il-ħatra u anki fuq ħidmet il-Gvern? Għamilna xi ħaġa nik bla preċedent f'pajjiżna. Bla preċedent għaliex kellna qbil unanimu mill-Parlament tagħna dwar ħatra tant importanti għal pajjiżna, l-ħatra ta' Prim Imħallef li naturalment se jkun qiegħed imexxi l quddiem dil-qrati tal-ġustizzja tagħna u kif nafu l-qrati tagħna huma waħda mit-tliet branki ewlenin tad-demokrazija f'pajjiżna. Hija bla preċedent ukoll għaliex nafu li bej iż-żewġ partiti politiċi wkoll anke ma' ċertu sezzjonijiet tas-soċjetà ċivili, is-saltna ta' dritt kienet dak is-suġġett li qasmitna f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn l-aħħar snin ukoll.
l-inkwiet prinċipali, l-inkwiet politiku prinċipali bejn il-partiti politiċi dejjem dar madwar il-kwistjoni tas-saltna ta' dritt. Illum suġġett tant importanti fil-sitwazzjoni sħiħa tas-saltna ta' dritt, il-kariga ta' Prim Imħallef, kien dak is-suġġett li għadna li dwaru ġibna konsens bil unanimu imma għaliex il-ħaqnieħ, ma l-ħaqnieħx b'kombinazzjoni, il-ħaqnieħ għaliex waħda mill-ewwel prioritajiet li kont naf li fit-8 ta' April illi ġej, jiġifieri propju l-ġimgħa li ġejja, fit-12 ta' Jannar li għadda, meta ħares x'inhuma l-ewwel challenges li għandu pajjiżna, kont naf li dik kienet se tkun challenge illi kienet se tasal fi żmien 3 xhur. U kont naf ukoll illi minħabba r-rapport tal-Venice Commission kellek sitwazzjoni li jekk ma taqbilx dwar il-persuna u ma taqbilx dwar il-metodu tal-ħatra, seta faċilment ikollok sitwazzjoni fejn xi ħadd jattakkalek dik il-ħatra l-metodu tal-ħatra u jikkollassa letteralment iwaqqa l-mod kif jaħdmu l-qrati tagħna. U għalhekk is-soluzzjoni għaliha kienet di illi tipproponi persuna li ġġor magħha l-integrità, is-serjetà, l-umiltà. L-imħallef Market Kuti huwa persuna bħal Prim Imħallef illi għandna llum bħal imħallef Joseph Azzopardi illi għandu dal-kredenzjali kollha, bniedem magħruf għall-integrità u s-serjetà tiegħu, għall-bżulija l-mod kif jaħdem, ħdimt qudiemu f'diversi kawżi naf il-mod kif jaħdem. U għalhekk l-importanza kienet li nresqu l-qudiem dan l-isem ta' persuna li konna nafu li jirrispetta dawn il-kwalitajiet kollha. Ma kienx ikun jagħmel sens li tressa isem li kont taf li ħajkollok attak kbir fuqu. Għaliex hemmhekk kien kont issogra li twaqqa kollox. U l-fatt li aħna b'maturità lħaqna dan il-qbil bejn iż-żewġ partiti politiċi jfisser ħafna, jfisser illi l-gvern għandu għal-qalbu is-saltna ta' dritt, konvint fis-saltna ta' dritt mhux biss dwar il-Prim Imħallef, għax tajjeb kulħadd ħaseb illi lħaqna biss qbil dwar il-Prim Imħallef. Mhux hekk, aħna lħaqna qbil dwar l-imħallef Market Kuti li għandu issa jokkupa l-kariga ta' Prim Imħallef b'effett mid-9 ta' April illi ġej, mill-ġimgħa d-dieħla. Imma wkoll ilħaqna qbil unanimu bejn gvern u oppożizzjoni dwar il-mod kif ħadd inħatar il-ġudikatura, ġifieri kif ħajnħatru il-maġistrati u l-imħalfin. Hemm ukoll fil-mozzjoni li tresqet quddiem il-Parlament ilħaqna qbil issa dak il-qbil jintbagħat quddiem il-Kummissjoni Venezja għall-approvazzjoni tagħha, imma lħaqna qbil ukoll dwar x'metodu se jintuża għal ħatra ta' Prim Imħallef ġdid wara li l-imħallef Market Kuti item il-kariga tiegħu. Jifieri għamilna 3 milestones li kienu verament importanti din il-ġimgħa. Ħatra ta' Prim Imħallef ġdid, metodu ta' ħatra ta' Prim Imħallef eventwali wara l-imħallef Market Kuti u l-metodu ta' ħatra ta' ġudikatura. Sa jekk kien hemm kwistjoni li kif għadd qasmitna kompletament imma b'mod speċifiku qasmitna 3 darbiet f'dan il-pajjiż kienet il-ħatra tal-ġudikatura. Kellna kwistjonijiet waħda wara waħda f'dawn l-isnin illi llum għalaqnihom kompletament. Mhux biss dawn ħanalqu kompletament, se nagħlqu wkoll kwistjonijiet oħra. Ħalli dan l-episodju dwar saltna ta' dritt nagħlquh b'suċċess, nagħlquh b'mod li pajjiżna mhux biss isolvi problema tas saltna ta' dritt, imma jkun mudell għal pajjiżi oħrajn dwar kif għandhom isiru l-affarijiet. Neħilsu dal-episodju u mbagħad nibqgħu nifokaw fuq in-nies, nibqgħu nifokaw fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies, nifokaw fuq l-ekonomija, nifokaw fuq impjiegi aħjar għal persuni għal kull min jgħix f'Malta u għawdex, nifokaw fuq proġetti infrastrutturali, proġetti tal-privat. Jien għandi viżjoni ambizzjuża għal dan il-pajjiż. U dik il-viżjoni ma tnaqset xejn minħabba il-mument li għaddej minnu. Anzi, iktar tagħmilni entużjast tax-xogħol, aktar tagħmilli kuraġġ illi nkomplu naħdmu, aktar tagħmilni ambizzjuż li nilħqu t-targets li kellna għal dan il-poplu, fiduċjuż għaliex qed nara poplu Malti wawċ li qed jikkopera bis-saħħa dal-Ordu Right Service li il-surveys ma nistriħx fuqhom u ma jtuk indikazzjoni. Tant jimlek fiduċja li tkompli taħdem, il-fiduċja tal-poplu li għandu fina kif qed nittrattaw il-kwistjoni mill-aspett mediku, mill-aspett ekonomiku jien għandi ħolm sabiħ ħafna għal dan il-poplu, konvint illi se noħorġu minn dan il-mument b'mod aktar b'saħħtu milli tħallna fih. Nibqa' nappella l-għamel l-aħħar appell għall-poplu li jibqa' warajna billi jibqa' jobdi id-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa. Dak il-mument li nibdew nirrilassaw id-direttivi għadu ma wasalx, imma dejjem qiegħed joqrob. Jekk l-affarijiet jibqgħu kif sejrin, dak il-mument jibqa' joqrob u l-appell li għamilt kien hemm mindaħaq min naħa tal-oppożizzjoni illi ingawdu s-sajf. Iva, narġa' ngħid illi jien irrid il-poplu Malti igawdi s-sajf.
Għaliex lill-poplu Malti irrid naraħ kuntent, irrid naraħ pożittiv, irrid naraħ li jkollu target sabiħ li ħares għalija, irrid naraħ illi l-poplu tagħna jkun jista' jirrilassa mela nieħu pjaċir jien illi ngħid lill-poplu Malti joqgħod imdejjaq ġod-dar tiegħek. Le, jien irrid nara poplu Malti kontent, poplu Malti ottimist, u rrid nagħtih dak it-targets illi jista' jħares lejhom u li ngħidu li fi ftit tal-ġimgħa oħra nkunu nistgħu nħarsu lura lejn dak li għaddejna minnu ngħidu Malta kienet mudell ta' kif isiru l-affarijiet ħriġna minnha mill-aspett ta' saħħa. B'mod tajjeb ejja nħarsu lura ħanaħdmu iżjed nġibu iktar investiment lejn pajjiżna, iktar xogħol, iktar ġid tal-poplu Malti wawċi. U b'dak il-messaġġ ta' kuraġġ nistgħu ngħidu hekk minn għand il-Prim Ministru Robert Abela wasalna fit-tmiem ta' din l-intervista. Nirringrazzjak tal-li sibt il-ħin u nawguralek ukoll il-kumplament tal-ġurnata tajba bħal ma nawgura l-ġurnata tajba wkoll lilkom it-telespettaturi li segwejtu din l-intervista. Ninsellmilkom.